Intant waqt din l-attività li saret il-ħadd fil-għodu, Bernard Grech kellu l-opportunità jitkellem ma' diversi familji anzjani u żgħażagħ li laqgħu il-Kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Mellieħa u kien akkumpanjat minn diversi kandidati tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew li qed ikomplu jaħdmu biex jikkonvinċu aktar nies għall-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Eżatt wara r-rally li sar taħt it-tinda fil-Pjazza tal-Mellieħa, Bernard Grech mar il-każin tal-Banda La Vittoria fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' diversi mellieħin u ddiskuta magħhom ix-xogħol li jsir fi ħdan is-soċjetà. Intant matul il-ġimgħa li ġejja se jibqgħu jitqasmu d-dokumenti tal-voti mill-assess tal-Pulizija u mill-Kunsilli Lokali. L-early voting se jkun qed isir nhar is-Sibt li ġej.